Il-gvern għandu bżonn jara fl-intrapriża privata hija mutur ewlieni fl-ekonomija ta' pajjiżna. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li għamel il-fabbrika tat-tessuti Vortex kif komplew iż-żjarat li qed jagħmel Bernard Grech bitħejjija għall-ewwel ta' Mejju. U kien akkumpanjat mid-deputati David Aġus, Ivan Castillo u Robert Kutajjar. Waqt din iż-żjara, Bernard Grech qal li Partit Nazzjonalista mmexxi minnu se jibqa' jaħdem favur il-privat sabiex kull persuna tkun tista' twettaq l-idea tagħha. U qal il-Partit Nazzjonalista jemmen fil-kreattività u kien hawnhekk fejn fakkar lil gvern li għandu obbligu li jagħti klima tajba tkattir ekonomiku. Nemmnu f'kull min b'xi mod jew ieħor jiddeċiedi illi l-idea tiegħu jinvesti fiha biex permezz tagħha bla dubju jkun jista' jagħmel il-flus, però jkun qiegħed ukoll iħaddem in-nies. Tfadlilna opportunitajiet għaliex hemm suq Ewropej enormi li jiena u l-Partit Nazzjonalista nemmnu li għadna maħniex qegħdin nittepjawh biżejjed. Wara fil-waqt li l-manifattura tibqa' sinsla fl-ekonomija tagħna, aħna nemmnu illi kemm il-manifattura u l-intrapriżi żgħar, medji manka kbar jeħtieġilhom illi jkollhom il-klima imma wkoll is-sostenn politiku għaliex huma kapaċi jirnexxu ma jridu jirnexxu f'ambjent illi mhux itellifhom imma jiffaċilithom. Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' hemm mażżejr sabiex verament ingħata s-saħħa lil ħaddiem. It-tema li fil-fatt ġiet magħżula għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju.